L-iskandlu tal-ħabiba ta' Chris Fern reġa' ħoloq qasma oħra fil-Partit Laburista b'esponenti ewlenin jitkellmu b'mod qawwi fl-istrutturi interni biex Abela juri tassew li hu mexxej u mhux pupazz tan-nies ta' madwaru. Da minkejja li sissa il-Prim Ministru għadu ċas quddiem din is-sitwazzjoni ta' persuna tal-qalba li qed iddaħħal 13,000 euro fix-xahar sempliċiment għax xi persuna qrib ħafna tad-deputat Prim Ministru tant li il-campaign manager tiegħu. Fost dawk li kritikaw lil Robert Abela fil-pubbliku hemm iċ-Chairman tal-Midja Laburista Jason Micallef li fuq Facebook esprima ruħu kontra dan il-kuntratt. Il-messaġġ tiegħu fuq Facebook ġab il-kundanna wkoll ta' diversi persuni fosthom partitarji Laburisti bħal dak li kiteb li l-ħtija ta' kollox taqa' fuq il-Ministru Chris Fern. Persuna oħra qalet li fil-weekend tal-elezzjoni lesta ssifer għal 5 ijiem biex la tara u lanqas tisma' wara li l-familja tagħha kienet imweġġa mill-Partit Laburista u minn dawk li skonti jaħsbu li huma xi ħaġa. Partitarju Laburisti ieħor qal li ma jaċċettax li min fil-gvern jara biss flus, fil-waqt li ieħor qal li l-Prim Ministru messu jieħu azzjoni għax kollox qed jibqa' dejjem marrieħ. Persuna oħra qalet li min fil-gvern jaddik passata jekk tmur tkellmu biex tuħu dak li hu tiegħek bid-dritt u mbagħad għax ġie l-elezzjoni iċemplulek daqs li kieku ilhom jafuk. Għal daqstant qalet li issa jrid ikollha l-kuraġġ tajt issa daqshekk. Tal-istess opinjoni partitarja oħra li qalet li din il-ħsara qed twassal lil ħafna Laburisti biex iwarbu għax li kien ħażin qabel la sar tajjeb issa u lanqas isir qatt. Fuq kollox persuna oħra nnotat kif din is-sitwazzjoni hi tal-biki għax kien ikun ħafna ħjar li kieku tħallsu 8 għalliema minflok ma saret ħniżrija bħal din.